Il-15 ta' Settembru, tifkira obbligatorja tal-Verġni Mqazza Marija tad-Duluri. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 19, versi minn 25 sa 27. Kien hemm wieqef waħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Ma li Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej, tifkir lilek Kristu. Taħt is-salib ta' Ġesu kien hemm 4 nisa fosthom Marija ommu. Min jaf kemm dulur u wuġieħ nifdilha qalba iju tara li l-bina imut fuq is-salib b'dik il-ħruxija kollha. Xmun il-profeta kien ħabbrilha din is-sofferenza kbira li kellha tistenna meta kienet tippreżenta lil Ġesu fit-Tempju. F'Luqa kapitlu 2 vers 35. Ġesu bina kien qed itemm il-pjan li l-missier batu jwettaq li jagħti ħajtu għalina ħajsalvana. Imma l-aħħar u mhux l-inqas don kbir li jagħtina Ġesu minn fuq is-salib u d-don ta' ommu Marija. Fil-persuna ta' Ġwanni u jagħtina lil Marija biex tkun omna l-koll. U li qalilna li jridna bħat tfal ċkejknin ma setax jonqos li ma jagħtinix om biex tieħu ħsiebna. U twassalna dejjem iżjed biex bħala inwettqu r-rieda talla bil-qdusija. ġib fil-menti tiegħek f'dan il-ħin lilek innifsek taħt is-salib minflok il-persuna ta' Ġwanni. Ġesu mimli tieba qed iħares lejk u b'referenza għal Marija jgħidlek: hawn hi ommok. U inti x'ser tagħmel? Se tagħmel kif għamel id-dixxiplu li jirrappreżenta lil kull dixxiplu u tieħu lil Marija bħala ommok? Ser tħallija tkun ommok u tieħu ħsieb tal-bżonnijiet tiegħek l-aktar dawk ta' ruħek? Ser titlob flimkien magħha kif talbu l-Apostli meta kienu qed jistennew l-inżul tal-Ispirtu Santu f'Pentekoste? U jekk hi tassew ommok, ser titlob it-talba tant tal-qalba li dejjem titlobna ngħidu li it-talba tar-Rużarju Mqaddes? Għażiż Ġesu, int ħabbejtna sal-aħħar, samatajtna kull ma int u kull ma kien tiegħek, saħansitra l-ommok stess. Għatina l-kuraġġ biex aħna li aħna uliet din l-omm inkunu tassew denji u grati lejk u lejn Marija li aċċettat li tkun omna l-koll. Għatini il-grazzja li neħtieġ biex naraf li fi żminijietna għandna bżonn ukoll inwieġbu għal karba ta' din l-omm li f'kull dera tagħha dejjem tirrepeti l-istess messaġġ: ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju, li jħott is-saltna tax-xitan fid-dinja u fil-ħajja tagħna. Għamel li nasal insib ħin tajjeb biex li naqgħad ma' din l-omm tiegħi tas-sema bit-talba tar-Rużarju. Amen.